Illum ġibbiċċa apparat li, ġibbiċċa apparat għawek li dina kabbar l-affarijiet. Alright? Però ħanibdow b'xi ħaġa sempliċi l-ewwel u biex norikom li dinja xi ħaġa veru ġenwina, hawn għandi mazz tal-karti. Ħa norjulkom il-mazz tal-karti li huma kollha differenti. Kollha differenti l-karti u x'veru. Tistgħu tarawhom? Issa li ħanagħmlu jien ħanħawwadhom xogħna. Għandna xogħna naħa l-oħra u xogħna ħatgħażel karta b'mod sempliċi ħafna xogħna mill-bogħod. Biex ma jkunx hawn personal contact, mela il-karti kif ġew rejtkom huma kollha differenti, mhux veru. Li ħa tagħmel huwa inti nagħmelhom niżilhom hekk il-karti, meta jgħidilek inti jgħid li jaf. Ħa nippruvawha, all right? Iqaf. Waqaft hemmhekk jew qabel wara. Mela hemmhekk dik il-karta fejn waqqafni, issa ħa naraw il-karta x'inhi. Din hija l-karta li għażlet xogħna. All right? Dik il-karta issa jiena ħanpoġġiha fuq dan l-istand. U ħani prova nkabbara, però laħan kabbar il-karta, naħseb li tajjeb li nkabru xaħġa oħra maħħa u koll, ħanna għandi xaħġa l-flus, forsi nkabru xaħġa l-flus maħħa. Iva, għek għandi 2 euro, impoġġu iż-2 euro hemm u nitlob li direzzjoni it-tina ftit mużika.